It-tradizzjoni li tmur lura kważi 100 sena. Issa bera ġdida, b'isem ġdid, National Lottery PLC, se tkun qed tieħu ħsieb il-Lotteriji Nazzjonali ta' pajjiżna. National Lottery PLC ħadet f'idejha l-operat tal-Lotterija Nazzjonali ta' Malta mingħand Moldco Lotteries it-tlieta filgħodu meta ingħatat il-liċenzja fit-tmiem attività organizzata fl-uffiċini tal-Malta Gaming Authority. Fit-tmiem l-attività tkellimna ma' Chief Commercial Officer ta' Easy Group, Franco De Gabriele, li spjegalna xi jfisser dan il-mument għall-kumpanija tagħhom u għall-pajjiżna. Illum hija ġurnata storika għax il-grupp bħala grupp l-Easy Group. Illum għadna kważi tista' tgħid dak il-verticals kollha tal-business li hemm fis-settur tal-gaming. Il-Lotterija Nazzjonali hija l-iktar vertical f'dan il-qasam li huwa importanti. U itina issa il-privileġġ ngħidina illi noffru il-firxa kollha tal-lob tal-Lotterija Nazzjonali lill-pubbliku Malti. Franco De Gabriele tana wkoll dettalji ta' xi tibdil li se jkun qed iseħħ issa li National Lottery ħadet f'idejha l-Lotterija Nazzjonali mingħand Moldco Lotteries bl-ewwel tluħ tal-lottu li se jsir is-Sibt 9 ta' Lulju fit-8:05 ta' filgħaxija. Ħajkun hemm ħafna affett li ħajibqgħu fosthom il-logħba tal-lottu u anke l-logħba tas-Super 5 alla volja minna ħafna tibdil anke f'dawk il-logħb biex intejbu il-prodott nifsu, però it-tibdil li ħajkun hemm huwa tibdil fl-isem, huwa tibdil fit-teknoloġija, tibdil fis-sistemi. Millum il-Moldco Lotteries ma tibqax teżisti imma il-ħwienet kollha jinqalbu for National Lottery, ħajkun hemm prodotti ġodda u kif qed qabel ħajkun hemm tibdil anke fil-lob essenzjali. Tibdila waħda li nista' nsemmija illi il-draw tal-lottu ma tibqax titla' biss nhar ta' Sibt imma titla' wkoll nhar ta' Tlieta. Meta dak li għandu x'qasam Super 5 ħajkun hemm żewġ logħbiet oħra li ħajkunu qegħdin jitilgħu mad-draw tas-Super 5 biex ovvjament nagħmlu l-logħb iktar eċitanti u l-poplu jista' jkollu firxa iktar wiesa ta' logħb. Matul l-attività li fiha National Lottery ngħatat il-liċenzja tkellem il-kap eżekuttiv tal-MGA Karl Brinkat li rringrazzja lil Moldco Lotteries tal-ħidma li wettqet matul l-aħħar 18-il sena dan filwaqt li awgura lil kumpanija ġdida li se tieħu ħsieb il-lotteriji għal 10 snin li ġejjin. Il-kap eżekuttiv ta' National Lottery Johan Schembri saħaq li t-tir tal-kumpanija huwa li titrasforma lil pajjiżna f'mudell għal kumplament tal-Ewropa iżda saħaq fuq l-importanza li se tingħata lil dak li għamilna Maltin. Johan Schembri spjega kif ser tkun qed tintuża l-aħħar teknoloġija f'waqt li tkellem ukoll dwar l-importanza tal-lob responsabbli, xi ħaġa li se tibqa' priorità.